Studenti, ġenituri u għalliema tal-Kulleġġ San Benedittu qatfu bir-roti mill-iskola sekondarja ta' Ħalkirkop sad-dar tal-Provvidenza u lura biex jagħtu donazzjoni ta' aktar minn 1000 euro li ġabru huma stess għal din id-dar li tgħin lil persuni li għandhom diżabilità. Din l-inizjattiva promovit ukoll il-benefiċċji ambjentali meta wieħed juża r-rota minflok il-karozza. Minn barra dawn il-benefiċċji, ir-rota tgħin biex wieħed joħsib saħħtu għax waqt li r-roti hija mezz ta' trasport min juża ikun qed jagħmel ukoll eżerċizzju fiżiku. One News iltaqgħu tkellem mal-istudenti meta mmexxija mill-uffiċjali tal-komunità daru deħlin lura l-iskola f'Ħalkirkop. Jien iddeċidejt li nieħu sem għax biex nagħti kelma lil Malta u lid-dinja kollha biex jibdew jużaw ir-rota minflok jużaw il-karozzi. Biex nieħdu ħsieb l-ambjent ħalli innaqsu l-użu tal-carbon dioxide. L-assistent kap ta' din l-iskola, Josue Gallia, spjega li din l-inizjattiva saret kemm biex tħajjar iktar studenti jużaw ir-rota kif ukoll biex jagħtu donazzjoni għal xi ħaġa ġusta. L-inizjattiva bdiet aħna għandna grupp ta' studenti tal-ekoskola u dawn mis-sena l-oħra bdejna nippromotjaw li min jista' min joqgħod fl-akwati jiġi bir-rota flok jittravelja bil-karozza biex ovvjament ħabba green travel u biex nevitaw pollution daħlu dik il-mentalità fl-istudenti. Li ġara mbagħad dis-sena bdejna naħsbu naqra li nistgħu nabbinaw din il-ħaġa u daw l-istudenti u nagħmlu xi ħaġa għal karità. Din hija l-ewwel darba li saret din l-inizjattiva. Intqal li din mistennija tibqa' tikber kull sena sabiex jippromuovu l-użu tar-rota kif ukoll il-ġbir għal skopijiet filantropiċi.